Kif dawn il-jiem qed titlaqqa l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista qed jidher evidenti li 3 aspiranti ewlenin għal post Muscat bħala l-lider Laburista se jkunu l-Ministru Chris Fern, l-MP Miriam Dalli u l-Avukat u konsulent legali tal-Prim Ministru Robert Abela. Il-ġurnal In-Nazzjon irrapporta li ċavetta importanti fil-kampanja uffiċjali eventwali li dawn it-3 kontendenti iridu jagħmlu fix-xhur li ġejjin appena Muscat iwarrab mill-kariga u mal-membri fl-eżekuttiv tal-Partit Laburista li l-elezzjoni għalihom qed issir f'din il-Konferenza Ġenerali. Għalija qed jieħdu sem 20 persuna li diġà huma b'xi mod jew ieħor involuti fil-ġerarkija ta' fuq fil-Partit Laburista. In-Nazzjon kompla li meta wieħed janalizza sew l-ismijiet ta' dawk li jridu post fl-eżekuttiv Laburista jinnota ismijiet ta' kandidati li huma viċin il-Ministru Chris Fern, l-MP Miriam Dalli u l-familja Abela. Il-ġurnal innota kif għalkemm qed tingħata l-impressjoni li din hija elezzjoni kwieta minn taħt għaddejjin qatt ta' manuvri bl-iskop li jirbħu l-kandidati fi block vote u mhux fieħor. Ma tonqox l-imbuttatura ta' Kastilja li għalkemm qed tipprova twassal messaġġ li qed toqgħod lura milli tippreferi xi kandidat partikolari, fil-verità kulħadd jaf li Muscat u da madwaru iridu lil Miriam Dalli. In-Nazzjon jgħid li hu sigriet magħruf li hemm min f'Kastilja ma jkunx komdu jekk hemm il-darba Chris Fern jew Robert Abela jieħdu f'idejhom it-tmexxija tal-Partit Laburista. Kandidati ieħor li kien interessat għat-tmexxija Laburista Ian Borch jidher li minflok kien perswas jikkontesta għar-rwol ta' deputat mexxej.